Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia qal li m'hemmx post tal-nies li jwasslu għal sondaġġi bħal dak ippubblikat il-ħadd mill-Maltatoday. Delia kien qed jirreaġixxi għas-sondaġġ li juri li kemm hu bħala Kap Nazzjonalista u anke Therese Comodini Cachia li qed taspira li toħodlu postu bħala Kap tal-Oppożizzjoni ma jgawdux fiduċja b'saħħitha u kważi jinsabu ras imbras f'dik li hija fiduċja mal-elettorat. Bi kliem ċar qal li wasal il-mument għad-deċiżjonijiet u li se jaġixxi fil-ġranet li ġejjin. Dan b'referenza ċara għal dawk li sfiduċjawh kemm fil-grupp parlamentari kemm quddiem il-President tar-Repubblika u anke fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt nhar il-ħamis li ġej Delia se jkun qed ilaqqa mill-ġdid l-eżekuttiv u fl-aġenda hemm is-suġġett ta' azzjoni konkreta. Fil-waqt li semma l-konfoffi li wettqu d-deputati tiegħu qal li forsi hemm min jgħidlu li missu aġixxa mal-ewwel. Qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm min jinteressah biss li jagħmel il-ħsara jekk ma jikmandax hu. L-fazzjoni ta' Simon Busuttil dik li issa tinsab wara Comodini Cachia biex tiġbidlu t-tapit minn taħt saqaħ, Delia qal li hemm min ħidmietu ntiża biex twassal għal dawn it-tip ta' sondaġġi li rajna llum. Dan il-ħsieb kompla jisħaq fuq u f'intervista fuq l-istazzjon tar-radju tiegħu aktar tard il-ħadd filgħodu. Literalment insewdu xi internament, meta m'għandniex għalfejn, meta m'hemm ebda raġuni, u mbagħad niskantaw l-surveys ma jkunux jifavuruk. Botta ċara lejn dawk li sfiduċjawh huwa saħaq li hemm min fil-Partit Nazzjonalista jara lin-nies dubbien. Hemm min jippreferi li jkunu il-ftit li jiddeċidu dejjem huma u n-nies jarhom żgħar, jarhom dubbien, jarhom mingħajr leħen. Fuq Facebook huwa temm il-messaġġ billi qal li se jitilfu dawk li jmorru kontra l-arma tal-Partit, saħaq li se jkun hemm min jattakka, jivvinta u jħammeġ il-fazzjoni tiegħu. Iżda l-darb'oħra fl-intervista fuq ir-radju stqar li hemm min fil-Partit Nazzjonalista ser ikollu iwarrab. Rridu kemm min jagħmel l-ispaċċju jwarrab